L-editorjal tal-Gazzetta illum iddeskriva lil kap nazzjonalista Bernard Grech bl-espressjoni Ingliża in denial. Dan hekk kif l-editur ta' din il-gazzetta għal kif minkejja li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-akbar terfa elettorali mill-indipendenza l-hawn, il-partit ta' Bernard Grech għadu qed jirrifjuta din ir-realtà qarsa. Din il-gazzetta innutat kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech żbalja meta wara r-riżultat elettorali qal li hu se jibqa' f'din il-pożizzjoni. Hawnhekk ġie nnutat kif Grech għatel kull ċans li kandidati prospettivi jitfgħu isimhom għat-tmexxija nazzjonalista. Dan l-editorjal innota wkoll kif in-nies li kienu qed jagħtu l-pariri lil Bernard Grech telqu u marru ifittxu impjieg ieħor. Fost dawn hemm l-ex Chief of Staff ta' George Policino fi żmien Gvern Nazzjonalista Ray Bezzina u Chris Perigin li huwa s-sit u l-fundatur tas-sit Lavin Malta. B'hekk il-kap nazzjonalista spiċċa donnu f'torri tal-avorju waħdu waqt li għadu jemmen li l-pedament li bena huwa sod u l-Partit Nazzjonalista għamel avvant. Intqal ukoll kif minflok eżami tal-kuxjenza u minflok analiżi profonda ta' fejn il-partit mar ħażin u x'jista' jagħmel aħjar, reazzjoni sa issa ta' Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista kienet skużi, tqabbil patetiku mas-sondaġġi biex b'xi mod jiġi ġġustifikat distakk ta' 39,500 vot u l-implikazzjoni minn xi daqqiet bla diċenza illi il-poplu inxtara għax il-poplu injorant u korrott. Hawnhekk il-gazzetta qablet il-partit ta' Bernard Grech ma' sit ta' ristorant li jaħseb li għandu l-aħjar ristorant imma dejjem vojt jew ma jista' jagħmel l-ebda profitt. Intqal ukoll kif ħdej dan ir-restorant hemm ieħor b'referenza tal-Partit Laburista li dejjem imballat bin-nies iżda imbagħad ir-restorant ieħor minflok qiegħed jara x'inhu jagħmel ħażin donnu jippreferi joqgħod barra u jgħajjar lil dawk li deħlin fir-ristorant taħdeħ li huma stupidi li ma jafux jieklu u li ma jifhmux. Din il-gazzetta innutat ukoll li l-Partit Nazzjonalista sal-aħħar ta' din il-leġislatura se jkun ilu 24 sena ma jikseb il-maġġoranza assoluta ta' dawk li jmorru jivvotaw. Dan hekk kif fl-aħħar elezzjoni li l-Partit Nazzjonalista kiseb il-50% u vot kienet dik tal-2003.